Ara il-ġimgħat li għaddejjin fuq l-importanza li apparti li nkunu nafu li mhu l-aħjar ikel għalina, li jkun hemm tip ta' bilanċ, għax kif dejna nsemmu naqra fil-programm li għadha waqt li nkot qed kewwes hemmhekk mal-kabboċċi kar. Jiena Marku Romina konna semmejna illi mhux il-kaloriji l-ammont ta' kaloriji li tiekol li jgħod l-aktar. Imma dawk il-kaloriji minn fejn ġejjin, eżempju jekk f'dak ir-ritratt imma naraw dak il-burger daqs dinja, li dik by the way jista' jkun tkun esaġerazzjoni, però hawn restaurants barra minn Malta li jservulek xi ħaġa hekk, ġifieri. Mhux l-ewwel wieħed. Li sabu huwa li l-bniedem mill-1985 li law żied madwar 300 kalorija kuljum li jikkonsma. Again, skont minn fejn ġew daw, kieku dawk 300 kalorija żejda ġew għax dak li jkun qed jiekol aktar ħaxix u għax kabbar il-porzjon pereżempju ta' biċċa ħuta jew tixnaqra lenti li sew ta' fajt naturali. Ma ġara kważi xejn, tajjeb għal ħafna nies, imma nafu li daw 300 kalorija ġew minn ġelati, burgers, eċetera, insomma. U qed nagħdu naqra dal-fuljet flimkien, issa anke li nagħmel ħajdilkom naqra kif dal-fuljet tistgħu tniżluh. Fuq l-internet sempliċi fuq mobile jew fuq laptop, ħalli dak li jkun jista' jirreferi għalih. Mela, l-ewwel nett, hemmhekk qed naraw ukoll li hemm differenza bejn dak li jgħidulu serving size u portion size. Jekk aħna fuq xi prodott jgħidilna one serving size equals so and so. Ma jfissirx illi kemm għandu bżonn jiekol Mark u daqs kemm għandu bżonn jiekol Karl. Tajjeb għax jiddependi minn kemm jagħmlu attività fiżika, it-tul, il-piż, iktar minn ti kbir, u diħan nirrepetiha ħalli żgur dak li jifimni, aktar minn ti kbir, aktar għandek bżonn tiekol. Mela mhux naraw xi ħadd li hu pespus u ngħidulu kemm għandek bżonn tiekol int. Waqt li naraw xi ħadd tawali u kbir ngħidulu inti aħjar ma tikol kważi xejn. Għax fir-realtà kif ħana raw dal-waqt, nistgħu anke skonċix. Jekk jiena nersaq lejkom it-tali intom għall-ajbielek jiena. L-iktar law din jiekol jien. L-iktar li għandek bżonn petrol. Mattius, please, skont. L-iktar li għandek bżonn petrol. Mux diesel. Mux diesel, petrol. Fuel. Fuel. Mux tabad li kaxxa xi ħaġa u tajdu leddi. Mux heavy fuel oil. Le, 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 xiħammeċ, xiħammeċ, u jgazzjak, għamina heavy fuel oil. Per eżempju, għemmek badna ftit ikel sempliċi ħafna. U qed nikkomparahom 20 sena ilu u kemm kibru daw il-porzjonijiet, qed nara hemmhekk ma daqqatajn muffin għax jiena ma tantx nara mill-bot, popcorn pereżempju daw dejjem jikbru jagħmlu, insomma. Jiġifieri l-affarijiet inbidlu u kibru l-porzjonijiet tajjeb ta' dak li jkun u nafu daw fiex qed iwaslu insomma. Jekk nistgħu ndawru naqra l-paġna. Grazzi. Issa, dan ngħidula stop spinning your wheels, jiġifieri. Għandek ħafna nies illi jasal is-sajf jew ikun ġej is-sajf Karl u jgħidlek isma' alright mela jiena ħa nagħmel id-dieta. Jiena pereżempju ħa nibda nagħmel hekk, nibda nagħmel hekk. Jieqsuh bħala xi ħaġa tal-istaġun. Issa dik il-karozza li qed taqgħod fil-vojt illi sena wara ġejna spiċċajna fejn morna. Mela kemm ikun aħjar li naqbdu sistema illi nżommuha għat-tul ta' żmien. Kif semmejna kemm il-darba ħa nsemmuha naqra aktar ukoll ta'. Alright, hawnhekk. Mela, handy guide u hawnhekk fejn anke Mark naf illi din juża ħafna. Din il-gwida x'inhi, din hija gwida li sempliċement grazzi għal idejk, skont il-kobor ta' idejk, inti tkun tista' anke tikkalkula fuq għajnejk jew fuq idejk il-porzjonijiet tiegħek. Prosit, ħa naraw naqra passpass. U ma tikkalkula, tikkalkula dejjem skont li ovvjament il-personali kollu. Mhux hekk. Anke kollok ovvjament żgħira, jiena naqra. Eżatt. Naqra x'ismu li tnuħu ovvjament inqas minn Karl sew għal il-fatt. Hekk ma naraw fil-fatt mill-paġna li jmiss ħa neħdu naqra idea. Sa naħdu ftit idea. Ta' x'ismu. Emmi. Unġibu wejt, għandna l-miżin ukoll. Emmi. Ara toġbox Karl. Għax di donna fetaħajna u idni ħalija. Mela, per eżempju. Okay, yes. Cooked veggies. Vegetables illi huma imsajrin. Isibu li jekk dan bej wieħed u ieħor. Mela aħna preparajna plat vojt, sewa? Sewa. Jekk aħna ħa nagħmlu mqar pon ta' cooked veggies, jista' jkun tgħid fil-pon tiegħi għadet karrotta pereżempju hemm imqar. Jekk aħna l-mod tal-kelma jien naf għamilna minn daw il-bawl il-kbar, xejvers u qbad pon minn dal-ħaxix, minn tal-inqas, pon. U għal fejn qed ngħidu pon, għax dak li jkun, għandek min jgħidlek jiena ma joġobni kważi. Xejn, jekk nibdew bimqar pon, tajjeb. Issa l-ħaxix huwa wieħed mill-aktar, kif jista' jgħidilna sewwa Mark,
l-Ikel, kan naffordjaw li niklu, ħadd maħxin bil-ħaxix. Le. Tajjeb, prosit. Ġifieri nistgħu niklu ktar minn pon, naħseb. Minn tal-inqas pon. Imma tal-inqas xorta pon. Imma minn tal-inqas. Iż-żwiemel, pereżempju, jieklu ħaxix biss u f'għandhom ħafna muskoli. Sewwa ġifieri. Imma aħna m'aħniex żwiemel. M'aħniex żwiemel. Imma laqas aħna baqgħet. Imma l-vitamin li qed jieħu iż-żiemel qed noħduhom aħna mill-ħaxix xorta. Ifisser. Li żimel kbir ukoll. Żimel kbir ukoll ħafna ħafna. Eżatt. Imma ġest biex ħafna nies jaħsbu li l-ħaxix m'għandux proteina u l-ħaxix ma fihx naqa' ħam pereżempju, u jiena nipprova nuża dik l-idea biex tara li żimel ħaxix biss jiekol u għandu ħafna muskoli. Li jfisser li l-ħaxix għandu proteini ukoll. Biex ma nibżawx niklu ħafna ħaxix, jew jekk ħadd tagħmel pereżempju s-sajf. Ħafna sħana, ma jkollokx ħafna ġuħ, ħadd ikol ħaxix biss. Tajjeb. Pereżempju niċablu li nies, għandi t-tifla ma tħobx tikol il-laħam, ma tħobx tikol il-ma ħaxix biss tikol. Fortunata, anzi, fortunata. Kulu ħafna ħaxix. Fil-fatt, il-direttur jekk jew ġwieri naqra dak l-slide. Iva, iva, dak qed jidher on screen ġifieri. Mela, hemm grazzi għad nitgħallem. Mela, il-laħam, pereżempju, issa naf li hawnhekk jista' jkun suġġett varjat dan għax minnu vegetarian. Hemm għażliet oħrajn. Mela, fl-erja tiegħi ħa ngħidilkom di, l-aktar illi jagħtina dak li jgħidulu protein komplet huwa l-bajt u l-laħam aħmar. Tajjeb, it-tipi differenti ta' proteini li għandna bżonn. Dina varjetà kbira. Għall-fwitt taċ-ċanga tajjeb. Il-fwitt huwa qisu l-cleaning system tal-annimali inkluż tagħna. Mela, hemm diversi mhux ajdut imma hemm din kontroversja illi waqt li huwa orrajt biex nikluh mhuwiex fost l-aħjar tip tal-aħam u għax dan huwa filter u x'inhu ġifri noqogħdu attenti l-fwiet il-kliwi eċetera. Fwiet ejjed. Kif? Min għandu kolesterol li pereżempju importanti ħafna ma jrux fwiet żgur. Dika żgur. Imma ġenerali jista' wkoll il-vitella pereżempju. Il-vitella hija biċċa l-aħam nadifa kif jgħidu clean eating, clean meat u hija tajba ħafna. Però ma tiġix daqs il- Le. Meta taqsam il-vitella tiġi fit-tul. Dik hija gwida u by the way biex inserraħ moħħ in-nies dak huwa uncooked meat. Jiġifieri jekk jiena nagħmel platt, nara illi għandi bejwet u isol palma ta' idejja. Okay, u again, il-laħam huwa t-tieni l-aktar kategorija ta' ikel safe in inverted commas illi nistgħu nikkonsmaw aktar minnu milli għandna bżonn. Jiġifieri billi jiena ħaflok palma waħda ħadd palma u nofs ħadd ngħi ħadd maħxin għaxħa il-vitella żejda. Mela l-aktar li naffordjaw. L-laħam kif ħassajru? U koll, sewa dik l-aktar żitnijaw ġoxix ħassajru kif sajjartu. Iktar dik għax ukoll il-ħaxix jekk ħataqliħ kollu. Imma jekk tagħmel pereżempju French fries. Le, maħal mhux hekk. Jekk ħatagħmel mela laħam tajjeb u tagħmel chips. U mhux hekk. Jekk titfaħħom ġol-forn. Aħjar. Tesewa, ġest dik. U mbagħad xi kultant simu kellix ċans jew u tfajthom ġol-frajer. U hija. Jekk tagħmel patata mash pereżempju. Aħjar, mhux hekk. Mhux hekk? Aħjar. Aħjar. Il-platt għadna qed naqduh Romina. Ġifieri qabel ma Karli prova jimlijulna bil-fries. Vera. Nixtieq ngħidu. Il-limis, limis huwa illi pereżempju jekk ħa nieħdu xi frott legumi tajjeb hawnhekk ara l-ħabib tagħna il-prime chef Mark Morales ġab lna ftit eżempji bħal legumi pereżempju whole grains da ħa nieħdu daqs idejna. Mela ma naqbżux iktar mill-kemm joqgħod fidi jekk jiena ħa nieħu l-grains. Għax huma fil-kategorija tal-carbs illi huma carbs tajbin. Ġifieri ma dik ma nistax inħallat legumi oħrajn bħal kannellin. Fikra waħda fl-ewwel platt wieħed hu. Platt wieħed. Issa noħu platt pereżempju minn dil-ġimgħa jiena m'ilux ħadd hawn dil-ġimgħa sibt, okej. Għamilt platt fejn kien fih u kien vera tajjeb ħafna, isu speċi ta' it-tomata hummus imma differenti għax fejn kelli naqra kannellini, kelli naqra legumi u mhux biżel li kienu mhux kienu kal fakkar. Fażola. Eħe, jsom fażola żgħira. Eżatt. Kon imħawra, ġast kien ġast dak il-plat biss. U miegħu kien kelli biċċa daqshekk piece of ribeye pereżempju. Sewa, eżatt, għax ħadd inqas protein mill-laħam u żitt mill-oħrajn. Jiġifieri dan qed jgħid ukoll li għandek palma ta' biċċa laħam. Dik jekk neħja palma ta' laħam. Ħażita f'affarijiet oħrajn. Wieħed tonba tikkalkula b'dak il-mod. Aħna hawnhekk m'aħniex qegħdin ngħidu. Gwida titik, mhux qed tibta gwida. Ġifieri
għal kull persona individuali l-aħjar hemm nutritionist studajiet ixin li jista' jgħidlek isma' inti skont l-età tiegħek, il-pace tiegħek, kemm għandek żmien, eċċetera, x'taħjar li tagħmel. Aħna hawnhekk qed nagħtu gwida ġenerali illi jekk ħanimxu mqarma daw. Għall-inqas? Għall-inqas diġa tlaqna vera tajjeb. U l-aħħar wieħed thumbs up Karl qed tagħmilek illi fejjitlu oils, nuts, seeds u anke butir jekk jista' jkun mhux iktar minn subajk il-kbir jekk jogħġbok dejjem Karl biex ma nesaġerawx fil-porzjon. Mela jekk qed iħuxi żejt jew xi butir mhux iktar minn hekk proset. Rivelna per eżempju għandi ma fija xejn. Laqqas daċa bolla tijaj, Again, din hija gwida, xumbat it-tifla tijaj, per eżempju, taqbad lek mal pistachios u tkisser 300 grams pistachios. Sinjalli għanna. Xistil jangu kol, għada zaħira. Għafna proteina, laħamma tikol, xieġifiri, sinjalli għanda bżon iktar minni, per eżempju, xina jek nikol ħafna nazzu ġeħta zaħja. Mina bħalek. U xikultant, din li jett jatina Matteo sija tajba ħafna biex ikollok gwida biex inti tkun ta' fisek fejn ħat itla. U dit indirizzaw kol, Mark, għan tal-fek naqra, mistoqsija komuni, kif ħan kunna fli etni ħuftit minn kollox? Eżat. Għax kif etni notaw, mela, ħan eġaw najdu għan fuq. Għandek pon għalfej jidħol il-ħaxix. Min tal-inqas pon, tajjeb, għanna id-daqs ta' idi il-palm of the hand, min tal-inqas jew daqxejn iktar għall-laħam. Kemm joqogħdu f'idi jekk qed nitkellmu xi frott legumi jew grains, mela nistgħu anke ninkludu magħhom eżempju r-ross, il-kinwa, il-ċiċri, ecc. U daqs subajja l-kbir mhux iktar minn hekk eżatt ċaħmijiet tajbin bħal lews. Gems. Avocado. Avocado. Zajt az-zabbuġa u malta ekstra. Bas l-avocado da' sekk. Bistu tuħu da' kolla, da' slaqqas bieċa mi slajs maħa tiġi, tiħu minna. Mela, għax da' etnajdu in one meal. In one all right. Mela, mux etnajdu per esempio dak li kun kil darba u kilek bis. Ok. Da' etnajdu jek jina għat plat. U jena għajdu. Għat plat. Eżat, etnajdu kol tlet platti kull-jum. Zewġ platti kull-jum. Irrit nara li għandi xi ftit jew isq minn daw. Again, dik hija dieta mediterranja kif semmejna. Gwida ġifieri jekk żidt nofs avokado, it's okay, tifhem? Dik tiġi kważi wkoll mal-tikol xi ħaġek. Tikol xi ħaġek, ovvjament ħadd ikol iktar minn darba dik. Ukoll. Mhux hekk normali dażgu. Minn tal eżak ara ara. Ħafna min-nies ma jklux darba biss. Ġifieri inti għandek lanċu dinner. Ġeneralment ikollok il-lan eżatt, il-lanċu dinner. Mhux hekk imbagħad inti għandek l-snacks fej again fuq parità nutritionist jew ta' dajiet ixin. Jista' jgħidlek inti għad bħala snack daħħax naqra Greek yogurt. Per eżempju, daħħax naqra lewż, daħħax frotta l-emmolaw. Dak qisu meta aħna għamilna il-plat. Li tipikament nagħmlu żewġ platti kuljum. Ħafna minnha. U kemm ikun fih calories bej wieħed u ieħor? Irrelevanti għax jiddependi mill-persuna. Mhux hekk? Mhux hekk għax iktar li hija ikbar minn tiegħi, allura ma għax jiflaħa li xuwa persuna tiżjed. Mhux hekk. Trid tal kemm tkun persuna żgħira. Għandek bżonn. Jiena lija wkoll din hija tajba ħafna l min jisu qed jibda u nemmen ħafna jiena fuq din intuitional eating. Li mbagħad inti kif tibda titgħallem x'għandek tieku, tibda wkoll tħoss ġismek x'inhu jipprova jgħidlek jekk inti kilt ħafna nuts sewwax ma bdejtx tindunaw.